L-għodwa tajba l-kulħadd, bibtijaj Juventini m'indomx u għat-tieni darba fi ftit ġranet l-editur talabni nagħmel video qasir din id-darba biex insellem lil goalkeeper leġġendarju ex Juventus ħatħlif Gianluigi Buffon li iktar kmieni dil-ġimgħa ħabbar li fl-età ta' 45 sena u nofs huwa rtira mill-futbol mill-għab. Karriera twila ta' madwar 28 sena li bdija fl-età tenera ta' 17-il sena kien għadu l-qasala 18, niftakar jisu l-bieraħ meta ddebutta fit-tardini fil-logħba Parma kontra Milan. Buffon li huwa l-aħħar plejer li tira mit-tim rebbieħ nazzjonali Taljan li rebaħ it-tazza tad-dinja tal-2006 mwieled fl-1978 huwa wieħed mill-ftit plejers kif għedt li f'dik l-età baqa' jilgħab biex anke supera min-naħa ta' età l-leġġendarju ieħor Juventini Dino Zoff. Buffon jiena neqpa' nammirah għal-lealtà tiegħu. Buffon prattikament lagħab ma' tliet clubs li kienu Parma, il-klabb li ta' id-debut, Juventus li kien ingħaqad magħhom fl-2001, kien lagħab ukoll ma' Paris Saint-Germain għal sena, imma reġa' rritorna ma' Juventus u eventwalment għalaq il-karriera ma' Parma minkejja li kienet jingħad li kellu anke xi offerti mill-Arabja Sawdija. U għalfejn qed insemmi l-lealtà għal ġiex raġunijiet. Ġiex raġunijiet waħda illi bħala kif iktar kmieni f'dal-video bħala rebbieħ tat-tazza tad-dinja huwa xorta ddeċieda illi fil-Calciopoli jinżel ma' Juventus u jilgħab staġun fis-Serja B. U wkoll nammirah għall-fatt illi meta spiċċa l-karriera tiegħu ma' Juventus, it-tieni darba li ngħaqad ma' Juventus huwa reġa' ngħaqad mal-klabb li ta' id-debut Parma sabiex hu jipprova jgħinhom jiżgħu mis-Serja B. Li ma leħqux biss però fuq hekk neqpa' nammirah. Buffon illi mhux il-mertu ta' dan il-video kiser ħafna records ta' iktar li lagħab fis-serja, clean sheets, minuti li ma qalax gowl ġieri mhux l-iskop inqgħod nagħti ħafna ta' statistika f'dan il-video illi naħseb illi l-uniku rimors kbir u naf li ħafna Juventini se jiddieħqu u li mhumiex Juventini ħajiddieħqu għalina l-Juventini inikkitna għall-fatt li lagħab tliet finali ta' Champions League tal-2003, 2015 u 2017 u l-ebda waħda minnhom ma rebaħ. Daka Buffon mill-lat ta' plejer. Buffon ukoll wera qatt ta' mħabba lejn il-klabb ta' minn fejn hu imwieled, jiġifieri Carrara, it-tim huwa Carrarese illi jekk min isserva fl-2010 kien daħal bħala shareholding partner tal-klabb b'50% isma' Buffon illi hu nagħlaq b'din għax naraw ħafna kummenti fuq il-mezzi soċjali rigward issues ta' saħħa mentali u kemm wieħed iva għandu jitrattahom, però Buffon qatt ma ddejjaq jitkellem u dan m'għamilx b'mod reċenti din ilu ammont ta' snin li ġrat illi meta kien f'nofs l-għoxrinijat tiegħu sofra minn dawn il-problemi li saħansitra huwa anke jgħid li tilef logħba ma' Juventus. U l-messaġġ huwa wieħed ħarsu lejn dan il-goalkeeper leġġendarju li huwa għalija
huwa n-numru wieħed tan-numri wieħed li qatt ma qata' qalbu minn xejn u minn ħadd u dik anke lili nnifsi għatiha tagħlima illi qatt ma tittaqta' qalbek. Tkun lejali, ma tinsiex minn fejn tlaqt u b'hekk biss bniedem jista' jikber fil-karriera u mhux billi joqgħod jiddandan. Issa x'inhu l-futur ta' Buffon? Il-futur ta' Buffon qed jingħad li jirreplejsa il-ħadd ħlief leġġendarju ieħor l-ex-captain ta' Juventus Gianluca Vialli mat-tim nazzjonali Taljan biex ikun il-kap tad-delegazzjoni tat-tim nazzjonali Taljan. U forsi jkun hemm xi ftit ta' Juventinità. Ma rridx noħloq kontroversi mhux il-skop ta' dan il-video nittama li naraw il-Buffon xorta ferja soħra tanha sportiva jew kalċistika u nawgurawlu kull suċċess għall-futur tiegħu. Saħħiet ħbieb.